Inter wieħed Benfica xejn. Tlet punt importanti biex nibdew minn hawnhekk għal prosegu tal-grupp anke fid-dawl tal-fatt li qabel il-logħba li labna llum ir-Real Sociedad elbet lir-Red Bull Salzburg imma qed ngħidilkom bej li ħlejna ħafna ċansijiet, bej li batejna ftit żgħira lejn l-aħħar, bej li Trubin xeba jqaddes kontra Lautaro ma kienx logħba ta' wieħed b'xejn. Mill-bidu sal-aħħar logħba li kellna nirbħu fil-wisa biżjed goals minix wieħed lis-soltu ngerger għax jiena l-mantra tiegħi dejjem hija wieħed b'xejn biżżejjed l-aqwa 3 punti l-għandna differenza tal-goals. Imma dak li hu irridu ngħiduh. Jiġifieri u llum fil-fema tiegħi kellna fejn nirbħu almenu 4 b'xejn. L-azzjonijiet kollha li ntilfu fit-tieni taqsima. Biss proset lit-tim li baqa' jemmen, ovvjament proset lit-Tikus Turam illi għalana minna din il-logħba Lautaro good effort imma nsteħet parentesi żgħira. Issa nispera li Trubin qaddes illum. Nispera biss li issa meta ġimagħtejn oħra jiġi Malta il-good luck li kellu tkun bad luck u forsi ma tafx kif it-tim nazzjonali Malti iġib riżultati. Imma dik hija storja oħra. Parentesi magħluqa. Qed nara fil-fatt dokumenti li ħanwieġeb dalwaqt. Meta rajt l-11 inizjali qbilt mal-line-up tal-lum beda l-Pavard, beda l-Dumfries, prattikament kellna l-11 it-titolari llum. Però fl-ewwel taqsima li kont qiegħed nara ġewwa l-Interclub Malta lil sħabi bdejt ngħidilhom nerġa' nara l-istess vizzi illi rajt fis-snin ta' qabel. L-għalem mitlufa, okkażjonijiet mormija, ovvjament ma tskurjax. Biss bqajna nafsu u fit-tieni taqsima kif qed jgħid ukoll Manuel Gauci tieni ħaf stupend u għall-grazzja tal-Alla ġie r-riżultat. Ħanibda naqra ftit xi kummenti. Krisċilja skwar tal-lejla giddieb imma tuħu pjaċir tara l-Inter jilagħbu futbol sabiħ. Rudi Kuxkieri xi grinta dik illum speċjalment fit-tieni taqsima dawn huma l-veru Inter li jiġġieldu għal kull ballun u Rudi naqbel miegħu. Biss nota negattiva Barella għandu bżonn jaqaf jolli jdejh għax dak mhux atteġġament ta' lider. Dik hija dawk il-ħafna li kien hemm żmien kienu jgħidu Barella għandu jkun il-kaptien. Mhuwiex dak l-atteġġament ta' kaptien li toqgħod tolli jdek. Llum għamilha u llum dejjaqni ftit fuqha. Biss it-tlieta ta' nofs il-ground llum kellhom logħba eċċellenti. Miki jikompli jiġġustifika l-fatt il-qed iħalli lil Frattesi bil-qiegħda meta Frattesi jkun available, tieħdux bil-kbira li Frattesi l-ewwel darba li ħanaraw ħadd tkun Italja Malta. Çalhanoğlu u Barella llum kellhom logħba tajba ħin minnhom Çalhanoğlu waqqaf attakk ftit mument wara l-gowl li wera għalfejn huwa wieħed mill-star players tat-tim tal-Inter. Nota oħra negattiva kienet l-arbitraġġ illi fouls qudiemu ma jsaffarhomx,
Fawl skora fuq Lautaro, fuq il-keċċi lil tal-Benfica jagħti karta safra Lautaro. Makkeli dan l-Olandis. Lasciamo stare. Anzi, nirringrazzjaw l-għala li ma blajn refer Ingliż bħalissa. Għax dawk gravi. Imma xorta l-arbitraġġ tal-lum, speċjalment wara l-gowl tagħna, it has left much to be desired. Issa, ħarsitna fitħol Krisċina tgħid però referi laqqas tista' tkellem fil-fatt dina diġà irrimarkajniha tliss illi ir-referi ma tistax tkellmu u dan ovvjament mhuwiex xogħol. Issa, jekk nagħtu ħarsa lejn il-klassifika kif inhi tal-grupp, hemm l-Inter u r-Real Sociedad berba, bir-Real Sociedad u fuq quddiem minħabba l-iskurjaw gowl iktar. Il-Red Bull Salzburg li misna magħhom wara l-waqfa tlieta, Benfica xejn. U dik tfisser li l-Benfica diġà qed insiq barra mill-Ewropa. Ovvjament, it-triq għadha twila, imma ngħidu li qegħdin fil-projection li għamilt li nġibu 13 punt minn dan il-grupp illi għadni nemmen li nistgħu nġibuhom. Klas Gawċi, ħaf diżastru, għax ovvjament il-kelma li użajt inti ċar ma nistax nuża, u ħaf stupend. Logħba kbira ta' Trubin, logħba sfortunata ta' Martinez. Fil-faq u għandu kol kritika l-Sommer fejn qed jgħidilna tqamilna 3 miljuni u ġibna Honda Version 2. Ma naħsibx li huwa daqshekk Honda Version 2 Sommer ċal. Però ifhem is-sitwazzjoni tagħna finanzjarjament ili bħalma wkoll ngħidlek fiċ-ċett li qegħdin fiha jiena u inti ċal li tolbu l-Alla li jieħduna l-Invest Corp. Għax imbagħad bil-flus tax-xejk tal-Baħrejn naraw min ħajkun midja magħna fit-transfers, però hija storja oħra. Issa, logħba li missa tkun mal-Bologna, l-aħħar logħba qabel il-waqfa, kampjonat, importanti li nirbħu dik il-logħba ħalli nżommu l-ewwel post, kopajt, qod kwiet, kopajt, isma' minni. Botta waħda lis-supporters tal-United naf li tqalu li jagħmel xi ġisbali Onana milli nista' nifhem il-United tilfu 3-2 imissa dik se jitkellem fuqha Ġwan nhar il-ħamis, kopaj toqgħod kwiet. Dik mista ngħidlek. Għalkemm għandek raġun tilminta, il-bira ħarajt il-video tiegħek fuq Mixzone u naqbel 100% ma dak li qed. Għalkemm hemm xi ħaġa li mbagħad nixtieqek tispjegali issa ma tinkellmek jiena jew għada filgħodu fuqha kopajt. Però proset u grazzi tal-intervent tiegħek li qed tagħmel fuq Mixzone. Qed nara l-Mark x'kemm jgħidilna kemm xi autogol. Ukoll insellem il-Mark il-YouTuber tal-Juventus illi ukoll llum forsi Mark jekk forsi tgħidilna x'kont qed tara llum. Forsi qegħdin barra mill-Ewropa. Iżjed kummenti, Anthony Abela, proset Antonello, ukoll fil-fatt, eżatt fil-fatt dan huwa missieri, insellimlek da u grazzi tas-support kontinwu li tagħti lill-paġna tagħna. Jacob Gawċi Cunningham għal tim mingħajr flus qegħdin sejrin tajbin l-Inter, imma ma nistax nagħkom tersqu lejn il-finali, dejjem jekk tiġu ma' teams kbar. Jacob, jiena ma nafx. Jiena nemmen li materjal li navvanzaw sew fiċ-Champions League għandna. Issa, naraw se jiġri. Però jien nemmen
illi għandu biex kollna kampanja Ewropea tajba ħafna u għalfejn le. Kapaċi anki naslu Wembley, jekk irridu, mingħajr ma nkun qed nara kbir qed nitkellem. Ovvjament, il-mantra tiegħi tibqa' logħba. Nisċilet tistaqsina domandi fuq għana nut li għet tistaqsu li l-aħwa, jena naħseb aħjar daw id-domandi tirreferu mill-ġan il-YouTuber ta' Manchester United li se jkellimkom nhar il-ħamis li ġej fuq il-logħba United Galatasaray. Jena l-lum ovvjament konna nara l-logħba tal-Inter, ma stajċ Volder mill-li qed nisma' minn supporters tal-United ħbib tiegħi fuq għana ma għajmi ma nistax nikkummenta x'inhu jiġri ħbieb fil-rigward ta' Onana, intom trid tilluminawni. Eh, Mela, Mark x'kemm qed jgħidilna ma baqalux interessa x'issa Super League saret tajba l-ċeferin. Dan huwa argument Mark li forsi xi darba rridu niddiskutu jew fuq botta u risposta jew fuq il-programm apposta. Charles Gauci biex tasal fl-Ewropa ta' xorti u mhux il-flus naqbel miegħek. Manuel Gauci naqbel il-materjal hemm kull ma rridu ftit xorti fuq dik naqbel miegħek 100% Manuel. Jiġifieri. Però qed nitkellmu fuq l-Ewropa li rridu x-xorti. Kristċilja fil-fatt qed iwieġeb ukoll il-gol ma jiswa xejn. Dik vera wkoll. Però rridu nżommu frasna illi l-ewwel objettiv huwa li nġibu t-tinstilla is-sena. U fuq daqshekk jiena nemmen mingħajr arroganza illi fl-Italja jekk irridulna biex nagħmlu domestic travel dis-sena. Ma nerġa' ntenni logħba. Saqajna mal-art, ħlisna mill-Benfica, issa nibdew naħsbu fuq il-Bologna. Mela, nixtieq nirringrazzja lilkom illi llejla kontu qegħdin issegwu din il-post-match reaction. Nfakkarkom ukoll li minn hawn ftit ieħor dan il-video ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqsna tinsewx tidħlu, qed taraw dawk l-erba' flash ġbru hemmhekk subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut il-kontenut kollu illi noħorġu minn ħin għal ieħor, messaġġ finali minn Joseph Brinkat, irridu niskurjaw iktar u s-ċansis mitlufa u tista' tiswina qares 100% dak huwa kumment li diġà qed fil-bidu ta' din għall-video log ġus. Insellimlek ukoll u grazzi tal-li dejjem tikkontribwixxi f'dan il-videos. Bil-bqija jiena għalissa se nqaf hawnhekk, l-appuntament tagħna magħkom issa huwa l-ħamis għal Mix Zone ma' John Fenech, Joseph Magri u Kurt Kembri, il-kummenti tal-logit rispettivi tagħhom, hemmhekk tistgħu tiddiskutu kemm tridu fuq onana. Jiena narakom is-sibt għall-Inter Polonja u l-ħadd tal-Grand Prix tal-Qatar. Ħudu ħsieb, il-lejl tajjeb u sempre forza Inter. Ciao.